fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja għamna tmur tagħmel il-festa ta' San Giuseppe l-Arus tal-Verġni Mqazza Marija. Dan huwa l-qaddej fidilu għaqli li l-mulej qiegħdu fuq il-familja tiegħu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' ifixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Inti Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna, Kristu ħnina. Inti jena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja, ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier, ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu dil-Qoddisija b'suffraġġju tal-mejtin Rejmi u Ġoljan D'Amato. O Alla li tista' kollox tijaf afdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsin fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan għal-misteru sa ma jseħħal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għejt lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej. Meta inti jittemm żmienek u tkun straħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwini tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u huwa jkun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Nwieġbu flimkien bil-kelmiet tas-salm, in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieba tal-mulej irrid dejjem ingħanni, f'kull żmien inxandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewwiet inti twettaq il-fedeltà tiegħek. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Għamilt patt mal-magħżul tiegħi u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jiena nagħmel lin-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. U jsejjaħli inti missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuq u għal dejjem u il-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abraham
jew lin-nisel tiegħu, il-weda li jirtu id-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi hija marbuta biex tkunu mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal ulieda kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram, il-missier tagħna lkoll skont ma hemm miktub. Jiena nagħmel minnek missier ta' kotra ġnus, missierna quddiem Alla li fehemnu li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta jara ebda tama, Abram it-tama u emmen, u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek, u kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Ħini dawk li jamru fit-tempju tiegħek mulej huma jfaħruk għal dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Għalem l-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel il-Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twiled Ġesu li sejħulu l-Messija. It-nissir ta' Ġesu Kristu sarek, ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu fl-imkien, ħarġet ila bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi li ma kien raġel ġust u li ma rridx xandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolma qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġie il-ħidma tal-Ispiritu Santu. Hija jkollha iben u inti semmeħ Ġesu, għax huwa jsalva il-poplu tiegħu minn nobietom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Din hija l-kelma tal-mulej. Alla għażel San Ġusepp sabiex bl-obbedjenza tal-fidi tiegħu ikun il-ħarris tal-familja mqazza u l-qaddej tal-misteru tas-salvazzjoni fil-bidu tiegħu. Għalhekk nitolbuh u ngħidulu: mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-Knisja sabiex tkun dejjem imħarsa minn San Ġusepp fil-qadi tagħha biex twassal il-bnedmin kollha għas-salvazzjoni, nitolbu: mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal dawk li jsibuha bitqila sabiex jemmnu biex jitalmu minn San Ġusepp il-valur tal-obbedjenza, tal-fidi u jintelqu fil-ħnina kbira ta' Alla, nitolbu: mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal missirijiet u l-ħaddiema kollha biex isibu f'San Ġusepp il-modell tax-xogħol biżel u tal-paternità responsabbli fl-edukazzjoni nisranija ta' wliedhom, nitolbu: mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal ħutna l-moribondi sabiex jintelqu bl-interċessjoni qawwija ta' San Ġusepp u għalina l-koll sabiex inkunu dejjem lesti li minnu nitalmu il-valur ta' skiet, nitolbu: mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna.
Mulej Alla tagħna, inti rid li l-familja ta' David jitnissel il-Messija u ħtart lil Ġużeppi ta' Nażaret sabiex ikun strument li permezz tiegħu jitwettqu il-wediet messjaniċi. Żommna taħt il-ħarsin tiegħu biex dak kollu li nagħmluh għal mulej u nsiru għaddejja ta' Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' bil-mawlid ikonna sir natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb natura tagħna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Ġużepp bit-tieba u l-qima edha lil-libnek il-waħdini imwieled minn Marja Verġni, hekk ukoll aħna ikun jista' inna naqdu b'qalb safja fl-altar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien roddulek ħajr. Fis-solenità ta' San Ġużepp ir-raġel ġust li inti tajtu barusa il-Verġni Alla, il-qaddej fidilu baqri li inti għedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier aħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala l-bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jifaħru kismewit ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Ismertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klan ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu biex xorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Mario, mal-isqfijiet kollha u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Rejmi u Julian D'Amato li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna l-raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li jinti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja tal-dinja. Se nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nitma' fik, nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni li jillum qegħdin nagħmlu f'ġieħ San Giuseppe, tmajtna mulej blikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsin tiegħek u saħħaħ fina id-doni li kollok tieba jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Sa nitfaw ħarsitna f'din il-festa fuq San Giuseppe u fisimkom eżjes tal-ispettaturi sejrin namlu din it-talba. Qaddes Giuseppi, fil-hemm li fih ninsabu, lejk nirrikorru b'tama kbira, insejħu il-patroċinju tiegħek wara l-patroċinju tal-arusa imqazza tiegħek. Mela fġieħ dik ir-rabta għażiża ta' mħabba li bija kont marbut ma' xebba bla teba Alla u fġieħ l-imħabba ta' missier li bija ħabbejt li tfajjel Ġesu. Nitolbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-wirt għażiż li Ġesu Kristu rebaħ b'demmu. Bis-seta u l-għajnuna tiegħek idħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif int, Giuseppi, kont taħseb f'din l-art għal familja divina u tħarisa, hekk ukoll ħu ħsieb il-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn ġonofsna u missier ħanin din il-pesta ta' erruri u ta' ħażen li qegħdin imardu id-dinja. Iqaf magħna mismewwiet f'din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' dlamijiet u protettur qawwi tagħna. U kif darba ħlist mill-mewt lil bambin Ġesu, hekk issa jiddefendi l-Knisja ta' Alla mit-tnassix tal-edewwa u min kull hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed minna il-patroċinju tiegħek, sabiex bl-eżempju tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, namlu mewta tajba
u naqilgħu ilejna ta' dejjem fil-ġenna. Amen. Eżjes telespettaturi, nixtieq ukoll nfakkarkom biex il-lejla fuq Saddu Emila ninaqdu il-koll flimkien id-dinja kollha mal-Papa biex fid-9 ta' filgħaxija ngħidu it-talba tar-Rużarju. Insellmu lill-Omna Marija ta' Pinu u ngħidu 3 Ava Marijiet li hija stess talbitna ngħidu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, Ħarstek fuqna dejjem żomm.